L-ewwel tas-Sineżis tiegħi huwa jum il-paċi. Fih dan il-Knisja hekk aħna nożżuh ħafna, anke l-Papa ta' kull sena joħroġ messaġġ dwar il-paċi biex jgħinna anke ngħixu l-ġurnata tal-ewwel tas-sena. U jiena nixtieq eżisti f'dan l-ispirtu hekk naqsam ftit riflessjonijiet magħkom dwar il-paċi. Il-paċi ovvjament fid-dawl tal-kelma Alla. Il-paċi eżisti il-kelma użata fil-kelma Alla hija kelma shalom. Li il-paċi mhix xi kwistjoni ta' feeling. Imma biex ngħidlek il-kelma shalom tfisser il-general well-being b'mod sieħ fuq livelli differenti, fuq il-livell tal-qalb, fuq il-livell fiżiku, il-livell spiritwali, il-livell emozjonali, fuq il-beni materjali, il-ħajja tagħna fis-soċjetà. Hija biex ngħidlek ix-xalom hija l-ordni li Alla jrid kif Alla kieku jixtieq id-dinja tkun fl-istat tajjeb tagħha, fl-istat perfett tagħha. Din l-armonija sħiħa fil-bniedem, mal-bnedmin oħrajn, mal-ħolqien, mal-natura, mal-ambjent. Din hija x-xalom, din l-armonija sħiħa. Issa sistijaj din ix-xalom, din il-paċi. San Pawl fl-ittra tiegħu l-Efesini dinna Kristu huwa l-paċi tagħna. Allura l-ewwel ħaġa rridu nirriflettu sistij li din l-armonija li aħna tant nixtiequ bħala bnedmin, min ma jixtieqx il-paċi fil-ħajja tiegħu. Din l-armonija fil-ħajja tagħna, din il-paċi, il-persuna ta' Ġesu. Il-paċi hija hu innifsu. Innifsu. Jekk aħna rridu nesperjenzaw allura din l-armonija fina, dal-well-being fina, dan li l-ħajja tagħna verament tiżviluppa kif Alla jixtieqha, li l-ħajja tagħna ssir il-potenzjal ta' Alla, dak li Alla jixtieqha tkun. Din jista' jseħħ permezz ta' Ġesu f'ħajjitna. U f'Ġesu biss. Dan irridu nifhmuha għax illum aħna naħsbu li jista' jkollna paċi mingħajr Kristu, naħsbu li d-dinja tista' tikber tifjorixxi, naħsbu li l-umanità tista' timxi l quddiem mingħajr il-persuna ta' Ġesu, anzi bil-maqlub. Illum għandna diversi li jaħsbu li jgħidulna jew jgħiduha ċara u tonda, jew jgħiduha b'ħafna kliem ieħor imma l-punt ukoll l-istess, li Ġesu huwa taxkil għalina. Taxkil għalina. Ġifieri mhux ninjorawh ifixkilna. Uħu toħossu li l-preżenza ta' Kristu tfixkel il-ħajja tagħhom, ma jħallihomx isiru dak li huma jridu jkunu. Jaħsbu li jkollok il-Ġesu f'ħajtek, għallu inti mhux ħassir bniedem sħiħ, mhux ħatkun fulfilled fil-ħajja. U dinja gidba, dan ungan tax-xetan fi żminijietna. Din il-paċi vera żistijej hija l-persuna ta' Ġesu. F'Ġesu il-bniedem isir bniedem. F'Ġesu is-soċjetà ssir dak li għandha tkun. Mingħajru ma nsirux. Ġesu hu l-paċi tagħna. Meta aħna naqraw il-Kristu l-barra konfużjoni tidħol fil-liġijiet tagħna, fis-soċjetà tagħna, fil-ħajja tagħna, anke fil-komunitajiet tagħna tal-parroċċi, fil-komunitajiet tagħna reliġjużi, Kristu hu l-paċi tagħna. Mingħajru m'għandniex paċi. It-tieni ħaġa sistijaj il-kelma tal-Alla turina wkoll dwar il-paċi hija li l-paċi hija don tal-Ispirtu, hija frott tal-Ispirtu Santu. Literali l-Galatin kapitlu 5 vers 20 u 21 jidinna li l-frott tal-Ispirtu huwa imħabba, paċi, ferħ u jkompli blista. Ma t-tieni ħaġa li jsemmi hija l-paċi. Il-paċi hija il-frott tal-Ispirtu hija l-karattru tal-Ispirtu Santu, hija frott tal-preżenza tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. U allura anke hawnhekk eżisti waqt li qegħdin nibdew sena ġdida, irridu naraw kemm aħna qegħdin naċċettaw il-Ġesu f'ħajjitna. U tieni ħaġa naraw kemm hekk fil-bidda din is-sena kemm aħna nies tal-Ispirtu, kemm aħna qalbna miftuħa għall preżenza u għall ħidma tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. X'relazzjoni aħna għandna mal-Ispirtu Santu? Tant qaddisina sisti jgħidulna li tkun taf xi ħaġa ġejja minn Alla jew le, speċjali Sant Injazju tal-Jola, jekk il-ħaġa tħallix paċi f'qalbek jew le.
Imma din il-paċi hija l-paċi tal-Ispiritu, ġifieri jekk hemm Alla fiha hemm il-paċi. Jekk m'hemmx Alla, m'hemmx paċi. Jekk hemm l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu jġib il-paċi f'qalbek. Minnu mimli bl-Ispiritu Santu għandu l-paċi f'qalbu waqt jista' jkollu l-inkwiet fil-ħajja normali. Però fil-qalb tiegħu hemm il-paċi, għaliex l-Ispiritu tal-Alla jammar fina. Allura eżisti qed naraw li l-paċi allura mhux bil-fors tfisser li kollox imur all-right fil-ħajja tiegħi. Ma tfisser li anke meta l-affarijiet mhumiex okej, jien jista' jkolli l-paċi f'qalbi. U forsi ngħid imma kif jista' jkun ikolli l-paċi f'qalbi meta u nagħmlu l-istedaqsix. Aziz hija uħti, jaqaf ftit traġuna hekk. Jekk Alla jammar fik, jekk inti tempi tal-Ispirtu Santu, l-paċi ra fik. X'qed tħalli jammar fik. Jekk tħalli jammar il-korr l-arrabja, allura ma tix tħalli l-frott tal-Ispirtu li jammar fik. Mek tħalli l-Ispirtu jammar fik, int ikollok il-paċi. Però mhix fuq livell biss personali il-paċi għadhom tal-Ispirtu Santu. Anka fis-soċjetajiet tagħna, f'sitwazzjonijiet ibsa li għaddejjin minnhom anka d-dinja bħalissa. Qed naraw awment ta' fundamentaliżmu anka Islamiku li qed jagħmel din il-ħsara kbira f'diversi postijiet. Kemm għandna bżonn mhux biss ġifieri għandna realtajiet oħrajn li toħolqu persekuzzjoni mhux biss għall-insara ma anke nies oħrajn. Kemm qegħdin nitolbu lill-Ispirtu Santu li hu l-Ispirtu tal-paċi. Il-ħamima tal-paċi eżisti huwa l-Ispirtu Santu mhix il-ħamima. Kemm qed nitolbu l-Ispirtu Santu biex jinżel fuq id-dinja l darb'oħra. Kemm qed nitolbu l-Missier biex f'isem Ġesu jibgħat l-Ispirtu tiegħu fuq id-dinja mill-ġdid biex jiġib il-paċi. Għaliex min jista' jibdel moħħu qalb il-bniedem jekk mhux l-Ispirtu tal-Alla? Min jista'? L-argumenti tagħna, il-laqgħat tagħna ftit li xejn huma konvinċenti eżisti. Imma l-qawwa tal-Ispirtu tista' tagħmel dan. Ejjew fil-bidu din is-sena nieħdu commitment li nitolbu verament ta' kuljum il-mulej jibgħat l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-paċi fuqna, fina, fis-soċjetà tagħna, fil-familji tagħna. It-tielet ħaġa li naraw dwar il-paċi eżisti hija li l-paċi fil-kelma tal-Alla hija rigal ukoll ta' Kristu rxoxt. Meta Ġesu mill-mewt jonfoq fuq l-Ispirtu jidhom il-paċi magħkom. Jidhom il-paċi magħkom u jonfoq l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Hawnhekk eżisti hekk dan il-ġest illi jagħmel Ġesu rxuxtat li minnu jiġi d-don tal-paċi. Huwa ġest li aħna nixuh fil-liturġija, fl-Ewkaristija, fil-Quddiesa. Meta l-Quddiesa jqaddisha l-isqof, tibda propju hekk, il-paċi magħkom. Hemmhekk l-isqof huwa bħal Ġesu illi jidħol fil-komunità Nisranija u jagħtiha l-paċi. L-ewwel ħaġa li jgħid kif jgħid Ġesu rxuxtat, l-ewwel ħaġa li jgħid il-paċi magħkom. Tantu li anka meta Ġesu bat l-Apostli bathom biex jixandru din il-paċi. San Franġis d'Assisi din it-tislima missjonarja li nsellmu n-nies il-mulejja ta' Isliem ħada bħala t-tislima tiegħu li jagħti l-paċi. Kemm sabiħa kieku aħna bħala nsara nagħmlu bħal San Franġisk li meta niltaqgħu ma' nies ngħidulhom paċi magħkom. Paċi miegħek hija. Ma dinha mhijiex meta nagħtu din it-tip ta' paċi mhijiex nawguralek li jkollok il-paċi. Ċertament Ġesu meta der l-appost ma qalhomx isma' hi guys, nawguralkom li jkollkom il-paċi. Le Ġesu tom il-paċi. Aħna nies mimlija bi Kristu rxoxt, mimlija bl-Ispiritu Santu, mimlija b'Ġesu, aħna ma nawgurawx il-paċi. Aħna nagħtu il-paċi. U forsi din tista' tfakkarkom allura f'ġest ieħor illi nagħmlu fil-liturġija fil-Quddiesa. Meta s-saċerdot jidinna l-paċi magħkom u ngħidulu miegħek ukoll. U mbagħad jidinna nagħtu l-paċi xulxin. Ma jidinniex awguraw il-paċi lil xulxin, imma għatu l-paċi lil xulxin. Ħafna drabi dan huwa ġest li għajla xejn ifmuha.
Mhijiex li jiena nawgura taħdejja li kollu ħajja fil-paċi, mhux awguru dan. Jien irrid nagħtih il-paċi. Għaliex? Għaliex dil-paċi li hija l-preżenza tal-Ispirtu tgħaddi minni għal għandek. Aħna msejħin biex nagħtu l-Ispirtu, biex bħal Ġesu nagħtu l-Ispirtu Alla lil xulxin. Lil xulxin. Nagħtu din il-paċi li tiġi minn ġewwa fina għal fuq l-ħrajn. Qatt biex tippruvaw tifhmu ftit din, qatt intqajtu ma' xi persuna ekku ikollha ħafna paċi f'qalba u tħossok ħatta ekk waqgħet fuqek din il-paċi, iddakret, ittieħed minnha, dak x'jiġifieri nagħtu l-paċi. Min għandu r-rabja u l-qilla fih, fejn ikun iġib rabja, konfużjoni, taħwit. Min għandu l-paċi fih fejn ikun iġib il-paċi. Ġesu irxuxtat fik issa. Irid ikompli jagħti il-paċi mhux biex fil-liturġija imma fil-ħajja ta' kuljum. Aħna msejħin li nagħtu il-paċi. Inwasslu l-paċi Alla f'qalb il-bniedem. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Ħabbru l-anġli l-rajja. U dan wassalna għar-raba' aspett esistijej tal-paċi fil-mentalità biblika. Li aħna il-paċi għadon kif qed naraw hija l-persuna ta' Ġesu hija frott tal-Ispirtu u hija rigal ta' Kristu xoxt. Però il-paċi hija wkoll xi ħaġa li aħna rridu naħdmu għaliha. F'San Mattew kapitlu 5 fil-Beatitudni propju vers 9 jgħidilna ħin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu li Alla. Dawk li jġibu l-paċi, ċe dawk li jaħdmu għal-paċi. Dawk jissejħu u li Alla, ċe inti s-sinjal li inti ben Alla, daqskemm int qed iġġib din il-paċi ta' Alla. Dawk li jġibu l-paċi jissejħu tas-sew li Alla. San Franġisk eżistijaj ħadem għal-paċi fi żminijiet u għal-qattis tal-paċi. Darba minnhom kien hemm ġliedek bejn l-aspetti bejn il-mexxejja reliġjużi u l-mexxejja politiċi fi żmien San Franġisk. U San Franġisk talab u ħadem biex għamilhom paċi. Tasbux li għamilhom paċi b'xi laqati u ma nafx xejn minn dan, għamilhom paċi bil-mużika, b'song, bil-kantiku tal-ħlejjaq, billi pat il-patrijieti kantawh u żidlu paragrafu miegħu ħenjin dawk li jaħfru l-aħħar strofa biex kien strument li ġab il-paċi l-għaqda. Forsi ma tiġinix f'moħħna nista' nġib il-paċi b'daqsxejn ta' song b'mużika aspirata mill-Ispirtu Santu iva. Aħna nistgħu naħdmu għal paċi b'ħafna modi. B'ħafna modi. Ftitu ma dawk imsejħin biex joqgħdu jagħmlu trattati laqat politiċi biex jaħdmu għal paċi fuq dan il-livell, ċertament għandna bżonnhom ukoll basta jsiru fi spiritu ġenwin. Però maġġoranza tagħna maħniex ħanamlu dan. Aħna rridu nġibu l-paċi fil-ħajja ta' kuljum, xi drabi naħdmu għal paċi b'sempliċità, b'affarijiet li jaqdu n-nies, b'affarijiet li jġibu n-nies bejniethom. Ċertament jekk aħna tkunu li Alla ma rridux naħdmu bil-maqlub tal-paċi. Nġibu l-gwerer fil-qlub, il-firda, l-ejra, l-pika, l-ħażen. U jekk din is-sena lilek qed taqbdek diġà fil-bidu tagħha m'intix fil-paċi, m'intix taħdem għall-paċi. Anzi qed taħdem bil-maqlub għall-firda qatt kissir, allura konverti. Allura indem minn dan id-dnub tiegħek, minn dan il-ħażen li hemm fik. U ħalli l-Kristu jisalvak minnu fl-imħabba u ħnina tiegħu. Ħalli inti verament issir strument tal-paċi. Li inti taħdem għal paċi. Ġesu, interessanti għawek jidinna ħenin dak li ġibu l-paċi għax huma jissejħu li Alla. Ma jidinniex ħenin dak li ma jagħmlu xejn biex ma jaħlux fl-inkwiet dawk ikunu li Alla. Imkien ma jidinna eżistijaj. Jekk inti nisrani u l-mentalità tiegħek qiegħda jiena man bil-subajja jiena noqgħod bikwietom inħallihom jagħmlu huma. Qalbi tgħix li int nisrani. Tgħix li inti ben Alla. Ġesu ma għamilx hekk. Ġesu ma qalux pa ħallihom jafġuha huma sa kif għax huwa jarranġawha. No. Ġesu quddiem is-sitwazzjoni tagħna qallu hawn jien missier ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Huwa u dieħel fid-dinja tgħidilna l-ittra qal hawn jien ġej nagħmel ir-rida tiegħek. U rida Alla lina li aħna nkunu bennija ta' paċi. Mhux li ma nagħmlu xejn, mhux li noqogħdu nħarsu, mhux li nkunu gallerija. Mbagħad basta mmorru l-Ewkaristija. Le, aħna rridu nkunu bennejja, nikkostruixxu noħolqu
realtà ta' paċi. U biex ikonna l-paċi rridu naħdmu għal-ġustizzja. Irridu naħdmu għal-ġustizzja fis-soċjetà tagħna. Ma tistax inti tkun nisrani u ma taħdimx favur il-ġustizzja, tal-ħalqek qudiem l-inġustizzji. Jew qar taħdem inti favur l-inġustizzja. Int stess tagħmel l-inġustizzji. Ejjew nistaqsu lilna nfusna, mhux l-istituzzjonijiet tal-pajjiż, l-istituzzjonijiet tal-Knisja, l-istituzzjonijiet tad-dinja, tal-Ewropa. Jien qed nagħmel xi inġustizzja? Jekk jien qed nagħmel xi inġustizzja, jien m'iniex bennejt tal-paċi. Kulħadd jistaqsiju jekk jiena nħaddem in-nies, jien qed nagħmel xi inġustizzja fuq il-health and safety tan-nies fuq ix-xogħol. Qed nagħmel xi inġustizzja fuq il-pagi li qed nagħti, il-promotions kif qed nagħtihom, il-min inħaddem il-min ma nħaddimx, il-min inkeċċi il-min inżomm, qed inkun ġust jien fil-verità. Jew le, għax fil-każ jien qed nibni nuqqas ta' paċi jekk m'iniex ġust. Il-ġenituri mawliedkom qed tkunu ġusti magħhom fil-kliem f'dak li tagħtuhom kif titkellmu ma' xulxin fuq it-tfal. Hemm ġustizzja. Tfal, ġeniturijiet qegħdin żaru kbar, ġusti mal-ġenituri, tagħtuhom dawk li verament għandhom bżonn forsi għax kibru saru anzjani, etc. Żgħażagħ, qegħdin ġusti d-dar, tagħtu s-sem tagħkom fil-familja jew id-dar lukanda. Meta aħna maħniex ġusti anke ma' xulxin, ma jistax ikollna l-paċi. Il-paċi jeżisti biex naħdmu għaliha, irridu naħdmu għall-ġustizzja. Però biex naħdmu għall-paċi mhux biss għall-ġustizzja, irridu naħdmu wkoll għall-maħfra. M'hemmx paċi mingħajr ġustizzja u m'hemmx ġustizzja mingħajr maħfra, kien qal darba San Ġwan Pawlu Tieni. U allura anke l-bidu is-sena jeżisti jista' tkun bidu fejn jien għandi bżonn niddeċidi li naħfer din is-sena. Li din is-sena jien ma nistax nibqa' nġorri l-weġġat tas-sena l-oħra. Li din is-sena jien ma nistax nġib fiha tkissir li kelli. Ma nistax nibqa' maqful fl-oġieħ ta' qalbi, fir-rabja, fil-korla, fis-sens ta' vendetta u vendikazzjoni li għandi għal min weġġani. Jekk m'hemmx maħfra, ma jistax ikollok paċi f'qalbek u paċi madwarek. Tibqa' trouble dint u ġib it-trouble fis-sitwazzjonijiet kollha. ċertament il-maħfra mhix faċli, il-maħfra hija proċess, il-maħfra mhix ħass, il-maħfra hija deċiżjoni, ma nafrux bil-qawwa tagħna, għandna bżonn il-qawwa tagħna, għandna bżonn iż-żmien ukoll, ma jimpurtax. Imma jew nibdew dal-proċess. Tibqax imwaħħal, tibqax tibki xortik, tibqax tgħid x'għamlulek u titejt il-kulħadd dak li ġralek u ma tistriħx qabel ma tperreċ il-weġġat tiegħek minn tixtejnilek innifsek qalbi b'dan il-mod. Il-maħfra hija triq. Il-maħfra hija triq. Jekk aħna rridu nġibu l-paċi, rridu nkunu nies li naħfru. Jew naħfru fil-familji tagħna, jew naħfru fil-parroċċi, jew naħfru fil-kunventi, jew naħfru fil-ħajja tal-konsagrata, jew naħfru bejnietna s-saċerdoti, jew naħfru fit-tmexxija tal-Knisja, jew naħdmu għal paċi vera, jew il-Knisja tkun il-post fejn il-bniedem tal-lum jista' jsib il-paċi, jsib il-Ġesu, jsib il-qawwa tal-Ispirtu, u mhux isib firdiet fil-komunità nisranija, mhux piki. Dawna mhijiex il-paċi eżisti. Ejjew bħala Knisja nkunu strumenti f'Ġesu biex nagħtu l-paċi il minnu mweġġa, il minnu ferut, il minnu abbandonat, il-meqdibati fil-familja fiż-żwieġ tiegħu. Jew verament eżisti, naħdmu nistinkaw. Ejjew anke fir-realtajiet ta' pajjiżna nkunu strumenti ta' paċi, ta' dialogu, mhux ta' firdiet, mhux ta' piki. Ejjew nfittxu anke nies li qegħdin ibatu u jiġu fuq xtutna. Ejjew naħdmu il-kol kemm aħna sa fejn nistgħu u kif nistgħu għal paċi. L-aħħar ħaġa eżistijej, il-ħames ħaġa li xtaqt ngħidilkom dwar il-paċi hija dwar Omna Marija. L-għu tas-sena mhux biss huwa l-paċi minn anke l-festa ta' Marija bħala Alla, Teotokos, dik li ġarret l-Alla. Marija li ġarret il-paċi vera li hu Ġesu kfettilkom. Marija l-memlija bl-Ispiritu Santu, allura Marija kellha l-paċi fil-qalb tagħha. U Marija li tatna l-Ġesu, allura Marija li tat il-paċi. Marija l-mara li hija li irċivit il-paċi, hija l-mara li ġorr il-paċi, mela irċivita meta rċivit il-Ġesu. Iġġorrax Marija hija t-tempju tal-Ispirtu. U Marija tat il-paċi għaliex tatna l-Ġesu. Marija laqet il-paċi, ġarret il-paċi, tat il-paċi. Għandna bżonn eżisti nitolbu l-Madonna bħala sultana tal-paċi.
mu speċjali bit-talba tar-rużarju li hija talba tal-paċi. Għaliex fir-rużarju aħna nikkontemplaw il-Ġesuri u l-paċi, fir-rużarju aħna il-laqa ma' Marija jiġri dak li meta l-Madonna iltaqet ma' Elisabetta. Elisabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. Fir-rużarju aħna nitolbu mal-Madonna, nitolbu ma' Marija, u meta aħna ma' Marija nimtlew bl-Ispirtu, nimtlew bil-paċi. Ejjew noffru r-rużarju għall-paċi fil-familji tagħna. Ejjew noffru r-rużarju għall-paċi fid-dinja fejn hemm il-gwerer, fejn hemm il-persekuzzjoni tal-insara, fejn hemm l-inġustizzi. Ejjew verament nafdaw il-kawża tal-paċi. Nafdaw il-kawża tal-paċi f'Omna Marija. Ejjew verament nitolbuha mill-qalb is-Sultana tal-Paċi ħalli ġib il-paċi fi qlubna, il-paċi fil-familji tagħna. Jalla sistijej din il-ġurnata ma tkunx hekk ġurnata illi taddi bħall-oħrajn imma jkun jum għażiż ħafna lina għaliex ngħixu f'Ġesu li hu l-paċi vera tagħna, mhux biss biex ikollna l-paċi fi qlubna, imma biex meta jkollna l-paċi fi qlubna, imbagħad jista' jkun hemm il-paċi madwarna.